Fid-dawl tas-sitwazzjoni prekarja tal-finanzi, il-Bank Ċentrali wissal il-Gvern biex jieħu miżuri fiskali ġodda ħalli jiżgura li l-mira tad-deficit għal din is-sena tintlaħaq. Dan meta skont l-Uffiċċju Nazzjonali tal-Istatistika fl-ewwel 7 xhur ta' din is-sena żdiedu kemm id-dejn u kif ukoll id-deficit tal-Gvern. Fuq id-dejn fl-ewwel 7 xhur ta' din is-sena tħallsu ftit iktar minn 600,000 euro kuljum f'interessi. Fi sqarrija l-kelliem ewlieni laburista tal-finanzi Carmen Novella qal li Gonzi PN kompla jmexxi ħażin il-finanzi u sa nofs is-sena l-finanzi pubbliċi komplew sejrin għall-agħar daw wara li d-deficit fuq il-fond konsolidat żdied b'94 miljun euro. Skont il-miri tal-Bank Ċentrali id-dejn tal-Gvern ser jiżdied minn 72% fl-2011 is-sena li għaddiet għal kważi 73% tal-prodott gross domestiku din is-sena. Carmen Novella qal li dan jikkuntrasta mal-miri tal-Gvern għal din is-sena, b'dan tal-aħħar kien qal li d-dejn ser jinżel minn 72% għal ftit iktar minn 70% tal-prodott gross domestiku.